Sa'issa għadna ma wasalnix nibqaw nittamaw li naslu. Ek għalunna l-bdiewa u r-residenti tal-Mata wara laqa ma l-gvern f'Kastilja. Il-laqa kienet msejħa wara li nhar is-Sibt l-istess bdiewa u r-residenti niżlu madba jipprotestaw kontra l-gvern li jrid joħdilhom l-art saqwi li ilhom jaħdmu is-snin. Fit-tmiem il-laqat f'Kastilja intqal li qatt iridu jsiru aktar diskussjonijiet u li sa issa qatt m'hemmx ftehim bejnhom u bejn il-Prim Ministru. S'issa għadna ma wasalniex, però għadna bidu. Naħseb illi ejju hemm aħbarijiet pożittivi, forsi l-qudiem nsibu kompromess u naqblu ma' xulxin. Il-bdiewa qalulna li l-eliqi huma l-għajxin tagħhom u li ma jistgħux jittehdulhom. Ovvjament, l-ewwel diskussjoni kienet li aħna ma tittieħdilniex iżjed li aħna ma nistgħux. Ma nistgħux naħdmu aħna l-ewwel priorità li l-ħobżna tagħna tiġi minn hemm irridu dik l-art ma titmissinniex. Il-kwestjoni żvolġiet fl-aħħar jiem wara li l-Waste Serve permezz ta' avviż fil-gazzetta tal-Gvern avżat li se tkun qed tesproprja u tieħu f'idea art saqwi li bħalissa qed tinħadem mill-bdiewa biex tiġi estiża l-miżbla tal-Matab. Il-Gvern irid jieħu 226 tomna art, żona akbar minn 35 ground tal-futbol. Din l-aħbar irrabjat kemm li l-bdiewa kif ukoll ir-residenti li wkoll iltaqgħu mal-Gvern biex jiddiskutu dwar dan l-iżvilupp. Rappreżentant ta' dawn ir-residenti għajdinna li jiġri x'jiġri ir-residenti sejbatu. Aħna jiġri x'jiġri ħawaġġew għax aħna residenti mill-Matab, skużi hemm mill-miżbla l-Matab, inna waġġew ħanibqgħu waġġew l-miżbla skużi ħatibqgħu hemm. Il-ħaqna lill-Prim-Ministru qabel il-laqgħa fejn qalilna li jrid isir xi tip ta' kompromess. Ma nispjegaw ukoll il-pożizzjoni tal-Gvern x'inhija u naraw jekk wieħed jista' jilħaq dak il-kompromess bejn iż-żewġ naħat. Is-Sibt filgħodu kienu diversi rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista li jnaqdu mal-bdiewa u r-residenti fosthom il-kelliem tal-Oppożizzjoni Edwin Vassallo li qed isegwi mill-qrib is-sitwazzjoni u d-Deputat Robert Kutajjer. Intant wara li l-Prim Ministru Robert Abela qal li rid jiddiskuti mal-bdiewa, il-Ministru responsabbli mill-Ambjent u l-Immaniġer tal-Iskart Aaron Farrugia qal li jeħtieġ jittieħdu id-deċiżjonijiet jew inkella nbagħtu l-konsegwenzi bħala pajjiż. Fil-qorti ġie preżentat protest ġudizzjarju mill-bdiewa u ieħor mir-residenti biex dan il-proġett kontroversjali jitwaqaf.